Il-perjodu festiv li temm is-sena li għaddiet u ta' bidu għas-sena l-ġdida qed ikun meqjus bħala wieħed ta' suċċess għal diversi setturi f'pajjiżna. Dan derbiċ-ċar bil-konkurrenza ta' eluf u s-sentiment espress mill-imsieħba soċjali li kummentaw fuq kif dan il-perjodu li ntemm ftit tal-ġranet ilu juri biss reżiljenza u rkupru b'saħħtu. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat kif matul ix-xahar ta' Diċembru 2022 kienu l-fuq minn 200,000 persuna li żaru l-Belt Kapitali li gawdiet minn ammont kbir ta' attivitajiet kulturali. Skont iċ-ċifri li kisbet din il-Gazzetta mill-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali lil mill-kunċert li laqa is-sena 2023 li attira folla ta' madwar 50,000 persuna, l-attivitajiet marbuta mal-inizjattiva Christmas in the Capital attiraw mal-155,000 persuna fuq medda ta' 25 ġurnata. Fuq il-programm Paper Scan fuq One il-ħadd filgħodu il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti Tony Zara attribwixxa dan is-suċċess għal fatt li l-isfidi li affaċċaw il-lukandiera u s-sidien tar-ristoranti qed jiġu indirizzati. Primarjament l-isfida tal-enerġija li f'pajjiżna ġiet issussidjata biex ma tinħass l-ebda żieda fil-prezz tal-enerġija fejn hawnhekk ġew investiti ma' 600 miljun euro. Ir-riżultat huwa illi l-ekonomija baqgħet għaddejja b'ritmu tajjeb u qed naraw illi qegħdin fost l-aħjar fl-Ewropa. U fakkar ukoll kif is-sena 2022 bdiet bit-turiżmu magħluq biex imbagħad intemmet b'livelli komparabbli għal dak li kellu pajjiżna qabel il-pandemija. Zara faħar ukoll l-inizjattivi li ttieħdu f'dan il-perjodu festiv li komplew isaħħu l-prodott turistiku li joffri pajjiżna matul is-sena kollha. Fix-xitwa huma partikolarment importanti l-events li jsiru għax fix-xitwa biex nattrattaw it-turisti lejn Malta irid ikollna xi ħaġa oħra mhux il-baħar u x-xemx. Il-President tal-MHRA ikkuntrasta l-qagħda li jinsab fiha pajjiżna li għalkemm fl-Ewropa pajjiżi li qegħdin jesperjenzaw irkupru dan ma jistax jingħata l-kull pajjiż. Filwaqt li anticipa li sena 2023 se tkun waħda b'saħħitha ferm għas-settur turistiku f'pajjiżna.